Il-ħadd fil-għaxija ġiet iċċelebrata il-Festa Liturġika ta' Kristu Re Fraħal Ġdid fejn ġiet imtella ċ-ċelebrazzjoni djoċeżana ta' Kristu Re fil-Bażilika Minuri ta' Kristu Re Fraħal Ġdid. ċelebrazzjoni djoċeżana bdiet tal-ħabta tal-5 nofsinhar fil-Bażilika li kienet ippreżeduta mill-Arċisqof Charles Scicluna. Matul din iċ-ċelebrazzjoni djoċeżana sar l-għasar u ngħatat il-barka sakramentali fejn l-Arċisqof wassal il-messaġġ tiegħu f'din il-festa tant importanti għall-insara. Wara ċ-ċelebrazzjoni djoċeżana kien hemm il-quddiesa fejn l-Arċisqof Scicluna talab sabiex Ġesu iżur il-qalb ta' kull wieħed minna u jippreparana l-ġublew tat-tama billi narfu lil nfusna u lil xulxin u nilqgħu lil Alla bħala dak li jaffrinna. Tarkmin il-ħadd l-Arċisqof Scicluna qiegħed il-kuruna fuq ras ġbija ta' Kristu Re fl-okkażjoni tal-100 ta' Kristu Re. Festa ta' Kristu Re kienet waqfet mill-Papa Piju 11 fl-1925 bilan illi l-insara jarfu f'Ġesu l-mexxej wieħed li miegħu jġib il-verità u l-ħajja l-qdusija u l-grazzja l-ġustizzja l-imħabba u s-slieme dak illi l-bnedmin fid-dinja kollha jeħtieġu biex jgħixu bid-dinjità.